Aktar minn 140 tajra u annimali b'balzmat huma l-qofol ta' wirja li għall-ewwel darba qed tilqa' parteċipanti internazzjonali fil-5 edizzjoni tal-kompetizzjoni tal-ibbalzmar. Il-wirja mill-vetrina ta' Delizzju qed titella fuq skala akbar minn qatt qabel mill-Malta Taxidermy Federation flimkien mal-FKNK u l-Membru Parlamentari Ewropew Alexa Giussaliba. Il-wirja turi kif is-sena evolvit forma ta' arti li llum qed tilħaq livell għoli ħafna. Il-President tal-FKNK Lukas Mikallef ispjega li llum li balzmar mhux biss jitqies bħala delizzju iżda wkoll bħala xogħol artistiku. Saraw minn kollox minn safar sa annimali kbar, annimali ma domx jeżistu, ġifieri għandna kif semmejna għandna reproductions, anke wkoll hawn pets, ġifieri dik hija xi ħaġa li aħna bħala Malta maħniex imdorrin fiha, ma dan mill-kontinent hija xi ħaġa normali, popolari, fejn daw il-pets tagħhom imutu u biex iżommu l-memorja tagħhom jibbalzmawhom kif propju rajna waqt din il-wirja wkoll. Il-wirja tinkludu wkoll stands ta' artiġjanat tisir bil-laħam tal-kaċċa u attivitajiet ta' tfal. Fid-nedija ltqajna ma' Ralf Friġġieri u l-ajkla tiegħu. Ralf qalilna li sa minn xkunitu kienet il-ħolma tiegħu li jrabbi ajkla u issa għandu Golden Eagle ta' 9 xhur. Spjegalna li din it-tajra toriġina mis-selvaġġ fin-naħat tal-Mongolja u l-Kazakstan. In-nies ta' dawn il-postijiet, in-nies nativi ta' dal-postijiet jużawha biex jikkaċċjaw kaċċa kbira bħal foxes, wolves, mountain goats u daw l-affarijiet. U jien irnexxieli irrabiħek qisu f'enek żgħir. Il-President tal-Malta Taxidermy Federation David Falzon ifisser il-wirja bħala opportunità biex il-pubbliku jara mill-qrib it-talent ta' balzmaturi Maltin u Għawċin. L-Europarlamentari Alexa Giussaliba qal li inizjattivi bħal dawn jgħinu biex jiġi ċelebrat il-wirt ta' passjonijiet tradizzjonali u jippromovu s-sostenibilità ta' dawn id-delizzi għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-wirja qed titella f'Monte Cristo tul dan it-tmiem il-ġimgħa.